F'dawn l-aħħar snin, Sinjor Reno Marchese tal-Assoċjazzjoni Artistika Kulturali Maestri d'Arte ta' Sqallija kemm il-darba ħal inkarigu biex iġib esibizzjonijiet ta' arti viżiva ta' artisti stabbiliti u rinomati mill-Italja. Bħalissa l-Assoċjazzjoni ta' Sqallija qed terġa' tresqilna wirja oħra interessanti ta' artist minn Palermo, artist żagħżugħ, Elio Scuderi. Scuderi huwa artist li jippreżentanna arti astratta imma arti tal-avangwardja, arti li ma tiġbidx l-ispirazzjoni tagħha mill-modi imma biex ngħidlek tiekol mill-preżent u tħares b'viżjoni lejn il-ġejjieni. Din il-wirja interessanti tinsab fiċ-ċentru ta' Sant'Ursula, iċ-ċentru għall-arti u l-kultura fiċ-ċittadella tar-Rabat Għawdex. L-artist Elio Scuderi twieled f'Palermo Sqallija fl-1973. Għalkemm ma kellux edukazzjoni artistika formali, fi żmien relattivament qasir, Scuderi rnexxielu jiżviluppa stil distintiv li jirrifletti mhux biss it-temperament artistiku tiegħu imma wkoll ix-xejriet esplorattivi u x-xewqa ovvja għal espressjoni ġenwina u ħielsa minn kull konvenzjoni. Dawn ix-xogħlijiet astratti li naraw fil-wirja jiruna biċ-ċar li Elio Scuderi ma jsibx il-lema tiegħu fin-natura ta' madwaru, imma f'sorsi li huma iktar profondi għalih għax iktar personalizzati. Dak kollu li huwa qusa mid-dinja li ngħixu fiha, il-beraħ infinit tal-univers u dak li huwa parti integrali mill-ispiritwalità tal-artist, ġifieri s-subkonxju tiegħu, il-profondità ta' ruħu. Fil-fatt l-arti ta' Scuderi ġiet deskritta bħala sintesi ta' memorji, sentimenti, immaġinazzjonijiet u l-inkonxju trasmessi minn impulsi emottivi u sensorji liberali ħafna. Titqis ukoll bħala arti spontanja u mhix waħda premeditata, jiġifieri mhix meqjusa bħala waħda maħsuba u ppjanata minn qabel permezz ta' riflessjoni u ta' skizzi. Dan ma jfissirx li ċerti direzzjonijiet, ideat u xejriet ma jkunux inħmew fil-moħħ, forsi wkoll b'mod inkonxju. Ifisser li l-ispontanjetà hija l-forza li testerna li toħroġ għall-beraħ l-espressjoni li titwielet fruħ l-artist. Minn dan il-att li Elio Scuderi nistgħu nqisuh bħala artist espressjonist. Ix-xogħlijiet f'din il-wirja għandhom retrospettiva ta' 5 snin u jiġdu biċ-ċar il-gradazzjoni fil-proċess ta' żvilupp artistiku ta' Scuderi mis-sena 2005 l-hawn. Il-kompożizzjonijiet tal-bidu ta' dan il-perjodu huma kreazzjonijiet li jfittxu xi forma ġeometrika. Oħrajn għandhom forom aktar irregolari, irqajja u dbabar ta' kulur. Għad kbir minnhom fihom azzjonijiet ġestivi, applikazzjoni spontanja ta' pinsellati liberi li joħorġu weħidhom skont il-burdata, il-ħsus u l-emozzjoni tal-mument. It-teknika tvarja minn pinsellati wisgħin osra u maqtuwa għal oħrajn kontinwi b'ritmi vertikali, diagonali jew kella varjati. Kultant l-artist jinqeda bi splaxxjar jew ċarċir ta' żeba li tixbaħ lill-action painting. F'xi kompożizzjonijiet it-texture hija mejjuna minn materjal estranju applikat fuq it-tila. F'dawn ix-xogħlijiet jolqtuna minnu fih 3 karatteristiċi: l-espressjoni ta' moviment permezz tal-kulur, il-bdil ta' wiċċ-tila f'relief pittoriku isu l-artist qiegħed biex ngħidlek jiskolpixxi, jistedinna biex immissu l-opri li jwellet biex hekk inħossu mill-qalb il-ħsus li jkun ġarrabu. Fuq kollox imbagħad tolqotna il-paletta limitata tiegħu, l-ekonomija li tħaqqaq biss l-essenzjal. Dan kollu jindika x'direzzjoni kellha tieħu l-arti ġejjiena ta' Elio Scuderi. Fil-fatt, fix-xogħlijiet li wettaq fis-sena kurrenti tispikka aktar estetika sempliċi, minima u diretta. Il-paletta issir ristretta għal 2 tilwien jew inkella 3. Fil-biċċa l-kbira, ix-xogħlijiet jispiċċaw monokromatiċi, kulur wieħed ngħidu aħna oranġjo, isfar, aħdar, vjola jew inkella abjad. Imma f'dan il-limitu, it-tonalitajiet diversi mhux biss jinħassu sew imma huma effettivi qatih. L-applikazzjoni ta' tessuti, ta' bċejjex ta' drab,
joħolqu textures espressivi u jibdlu iċ-ċittila jew inkella l-bord f'relief pittoriku fejn id-dawl jilab fil-ksur u it-tinjiet biex joħloq tonalitajiet kromatiċi. Kollox isir orkestrat u sinkronizzat biex il-wiċċ pittoriku jinbidel mhux biss f'estetika pjaċevoli u espressiva, imma wkoll mimlija b'simboliżmu sinifikattiv. Dawn il-kompożizzjonijiet donnom jistednuk biex tmisshom u ġġerri s-swaba magħhom bħal donnok tħoss il-waqtijiet emottivi diversi li ġarrab l-artist. Il-piegi dritti orizzontali li jwasslu moviment ta' kalma, oħrajn f'linji diagonali li jwasslu enerġija diversa. It-tiwjiet li jirgbu fuq xulxin bħalma lewn ikun superimpost fuq ieħor. Oħrajn huma mqabża ishom qegħdin jgħattu taħthom xi forom, xi oġġetti li għandhom il-misteru daqskemm mill-spekulazzjoni. U kull qarsa, kull kisra, kull rabta, kull tiwja, kull nefħa għandha leħen. Dawn l-opri artistiċi ta' Scuderi huma noti mużikali orkestrati f'poeżiji imlewna. Jekk issib x'tifsira jew inkella raġuni għal dawn il-kwadri hija xi ħaġa insinifikanti. Jekk tifhimx il-lingwaġġ pittoriku tal-artist hija wkoll xi ħaġa sekondarja. Fl-arti jista' jkun hemm misteru u infinità daqskemm hemm fl-univers. L-importanti li tissammar quddiem dawn ix-xogħlijiet u tħalli il-movimenti ritmiċi u l-kuluri jaħdmu fuq moħħok u fuq qalbek. Hekk tħoss is-seħer tal-poeżija pittorika.